Il-kelma Evangelju bil-Malti ġejja mill-Latin Evangelium li tirriproduċi l-kelma oriġinali Griega Evangelion. B'din il-kelma aħna llum nifhmu sew il-messaġġ tat-tagħlim ta' Ġesu Kristu lid-dinja, allura l-Evanġelju minn Ġesu. U sew il-kodba li jippreżentaw dan il-messaġġ, l-Evanġelju dwar Ġesu. Ġeneralment b'din il-kelma aħna nifhmu l-kodba jew l-erba' kodba tat-Testament il-Ġdid li jġibu dan l-isem. Din il-kelma nsibuha ħafna drabi fil-kodba tat-Testament il-Ġdid, sew bħala nom, Evangelion, u sew bħala l-verb imnissel minna evangelizzestaj, tevangelizza. Bħala nom, Evangelion, insibuha 5 darbit f'Mattew u 8 darbit f'Marku. Ma tidħol qatt fl-Evanġelju ta' Luqa u ta' Ġwanni. Imbagħad insibuha darbtejn fl-Atti tal-Apostli u 60 darba fl-Ittri ta' Pawlu. Bħala verb evangelizzestaj tidħol darba f'Mattew imma 10 darbiet f'Luqa għax għal Luqa l-evanġelizzazzjoni hija azzjoni mhuwiex ktieb jew messaġġ waħdu. Insibuha 15-il darba fl-Atti, 22 darba fl-Ittri ta' Pawlu, 3 darbiet fl-ewwel Ittra ta' Pietru u darba fl-Apokalissi. Din l-istatistika turi li l-kelma Evanġelju kellha post prominenti fil-vokabularju tal-predikazzjoni apostolika tal-ewwel żmien, daqskemm kienet importanti l-evanġelizzazzjoni bħala l-missjoni ewlenija tal-Knisja. Fit-tradizzjoni nisranija tal-ewwel żmien, jiġifieri fiż-żmien tal-predikazzjoni apostolika, il-kelma Evangelion kienet tfisser sew il-messaġġ ta' Ġesu kif xandru hu nnifsu fi żmienu u sew fl-istess messaġġ kif fehmu u xandru l-apostli f'ismu. U f'dan is-sens illi San Pawl isemmi ħafna drabi l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu, jew kif ġieli sejjaħlu l-Evanġelju tiegħu. Il-kelma Evangelion kienet ilha teżisti fil-vokabularju Grieg ta' dak iż-żmien. Biha kienu jifhmu l-aħbar it-tajba jew il-bxara t-tajba ta' xi ġrajja li tferraħ, bħal dik ta' twelid ta' xi prinċep jew tar-rebħa ta' xi ġeneral fuq l-Edewwa. L-Apostli u dawk li sa mill-bidu kienu magħhom fil-Ministeru tal-Kelma sabuha tajba l-kelma Evangelion biex biha juru xi fisser Ġesu Kristu għad-dinja u x'inhu il-messaġġ tiegħu għall-bnedmin. U aħbar tajba, aħbar ta' ferħ. U il-kelma li xxandar ir-rebħa vera u l-ħelsien tas-sew lill-bnedmin kollha. Dan hu l-veru Evanġelju. Kien hemm ħafna evanġelji jew aħbarijiet tajba li kienu jixxandru li bnedmin fid-dinja anke ta' dak iż-żmien, imma wieħed hu l-veru Evangelion, id-dehra ta' Ġesu Kristu fid-dinja u l-messaġġ tiegħu għas-salvazzjoni tal-poplu kollu. U s-Salvatur tas-sew. It-twelid tiegħu u l-bxara tajba aħbar ta' ferħ kbir. Għalkemm il-kelma Evangelion ittieħdet mill-Grieg profan, l-applikazzjoni tagħha bis-sens ġdid mogħti lilha mill-awturi tat-Testament il-Ġdid ġejja mit-tħabbiriet tal-profeti tat-Testament il-Qadim, l-iktar Iżajija mill-kapitli 40 sal-kapitlu 66. F'din il-parti, il-profeta jħabbar il-ġejjieni sabiħ ta' Sion, meta l-mulej ifarraġ il-poplu tiegħu u jwasslu għas-salvazzjoni bil-ħelsien mill-eżilju. Din l-aħbar sabiħa tissejjaħ fit-test ludi Besorà, bxara. Il-verżjoni Griega tas-Sebgħin, is-Septwaġinta, titraduċi din il-kelma ludija bil-kelma Griega Evangelion. Mela, l-ewwel predikaturi tal-messaġġ ta' Ġesu Kristu, kif ukoll il-kittiba tat-Testament il-Ġdid, kellhom raġuni jinqdew bil-kelma Evangelion fis-sens ġdid tagħha fuq l-isfond tat-Testament il-Qadim biex ixandru lin-nies ta' żmienhom, Lut u pagani l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Qabel ma nkitbu l-Evanġeli li għandna f'idejna,
Kien hemm fil-komunitajiet insara l-Evanġelju orali imxandar bil-fom tal-ministri tal-kelma. L-insara tal-ewwel ġenerazzjoni ma kellhomx evanġelji, imma kellhom l-Evanġelju tal-predikazzjoni. U ma kienu jafu biżżejjed fuq dak li Ġesu kien għamel u għallem, bħalma jgħidilna l-Atti fl-ewwel vers tiegħu. U dan f'ħajtu. Kien imbagħad minn dan l-Evanġelju orali li l-awturi sagri ħadu l-kontenut tal-Evanġelji li kitbulna. L-istruzzjoni dwar il-verità storika tal-Evanġelji maħruġa mill-Kummissjoni Biblika Pontifiċja fil-21 ta' April 1964 tgħidilna li l-Evanġelji fil-formazzjoni tagħhom għaddew minn dawn it-tliet tarġiet. L-ewwel tarġa il-Ministeru personali ta' Ġesu f'ħajtu fil-Palestina. It-tieni tarġa il-predikazzjoni tal-Apostli u l-fidi u l-ħajja tal-Knisja ta' żmienhom. U t-tielet tarġa il-ħidma tal-awturi tal-Evanġelji. Dawn minn dak kollu li rċevew għażlu, qasru, fissru dak li kien jaqbel ma' diversi kondizzjonijiet tal-fidi, tal-fidili u mal-ħsieb tagħhom. L-istess tagħmel il-Kostituzzjoni Dogmatika dwar ir-rivelazzjoni tal-Konċilju Vatikan II Dei Verbum fil-paragrafu 19. Minn dan il-prinċipju narfu x'inhi il-forma letterarja tal-Evanġelji. Hija l-forma storika kerigmatika. L-Evanġelji veri huma storiċi fihom tassew l-istorja ta' dak li Ġesu għamel u għallem, kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Huma wkoll kerigmatiċi, jiġifieri dokumenti tal-proklamazzjoni tal-Evanġelju jew tax-xandir tal-messaġġ ta' Ġesu Kristu b'għażla ta' kliem li bih għallem u ta' fatti illi bihom wera minnu kif għarfuhom u fehmuhom l-Apostli u l-ewwel insara fid-dawl tal-fidi tagħhom fih. L-Evanġelisti ma fehmux jikbu storja sħiħa u eżatta ta' Ġesu ta' Nażaret kif jikdbu l-istorjografi ta' żmienna, imma fehmu jxandru l-bxara tajba tiegħu lil bnedmin bi kliem u b'eżempji tiegħu kif kienu ilhom ifissruha u jxandruha l-Apostli u l-Ministri tal-Kelma fl-ewwel żmien tal-Knisja. L-Evanġelji ħarġu minn ħdan il-Knisja jew mill-Evanġelju tagħha permezz tal-erba' awturi li kitbuhom fis-sima. Għalina huma xhieda awtentiċi tal-fidi tal-insara tal-ewwel żmien.